Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Il-ħadd filgħodu f'Pembroke saret protesta wara l-aħbar li hemm il-ħsieb li l-ground tal-futbol f'Iveside qed ikun maħsub li jitneħħa biex flok isir ground tal-padel. Dan ifisser li se jkun hemm inqas spazju għall-logħob u t-taħriġ tal-futbol għat-tfal ta' din il-lokalità. Il-protesta saret mill-ġenituri u t-tfal kontra l-proposta u l-pjanijiet tal-President ta' Pembroke atleta Alex Kalleja. Dawk preżenti stqarrew ma' One News li l-klabb diġà għandu 10 padel courts fiħdanu. Il-ġenituri rrabjati qalu li ma jixtiequx li l-ground tal-Five-a-Side li dejjem mimli bit-tfal jitrenjaw jispiċċaw minflok isir padel ieħor kif inhi l-intenzjoni tal-President ta' Pembroke Atleta u l-Kumitat tal-Klabb. One News kellem ma' uħud li kienu fuq il-post fejn spjegawlna aħjar il-ħsibiet tagħhom dwar dan il-proġett. Aw ħafna tfal biex ikunu jistgħu jitrenjaw kollha għandna bżonn dan l-ispazju fejn jitrenjaw. Hemm ħafna age groups, ħafna timiet, għandna nursery vera b'saħħitha. Għandna bżonnu dan l-ispazju. Dax dan ħadd il-limita serjament il-training space għat-tfal tagħna. Kif qegħdin bħalissa, eżempju bħalissa għaw il-grupp ta' Żarnet. Aktar il-qoddim ikun hemm il-grupp ta' naqri kbar minnhom, bad naqri kbar minnhom, eċċetera. Issa, ovvjament mingħajr dan il-pitch ħajjiġu limitati severament il-grounds li huma available għat-tfal tagħna biex jittrejnjawx. Għax dan il-ground huwa tagħna u jibqa' tagħna.